انزل حدينا هالسير تياتيشي يا لنسينا مزمين. العضوة الطيبة للكلحات ليلكم عم برزنتي ودawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Anki dawk li huma ħafna l-bogħod ta' qed jarana. Eluf ta' kilometri l-bogħod minna, ma qegħdin jarawna. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti, se niċċelebraw din l-Ewkaristija biex inkunu dan jkun jistħoqilna nitolbu l-mulejjenna u jaħfrilna. Nistedinkom biex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se noffri għar-Roħ Charles u Karl Pace. Illum il-Knisja 3 ta' Diċembru tfakkarna f'qaddies missjonarju kbir, mhux wieħed mill-ikbar missjonarji tal-Knisja, San Franġisk Saverju, li mar il-Ġappun u għamel tant u tant ġejt u waqqaf tant u għammet tant in-nies daħħalhom fil-Knisja. Nitolbu l-dan il-qaddis San Franġisk fl-1530 ta' biex il-bira, il-dan il-qaddis San Franġisk Saverju li kien ġiżbita sabiex ikun hemm iktar missjonarji fil-Knisja ta' Kristu. Inti triq li twassalna għalant Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna b'nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, int ksibt għalik ħafna popli bil-predikazzjoni ta' San Franġisk Saverju. Imla il-fidili tiegħek bl-istess ħeġġa għal fidi u kabbar kullimkien il-Knisja mqazza fil-għadd ta' wlieda bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja, mejda bi kelfin, mejda bi mbejjed ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullum u mbejjed fini. U iċċarrat minn fuq din il-muntanja, il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha, għata li kien jaħbi kollha kemm huma il-ġnus. Jaqret il-mewt għal dejjem, jixxotta Sidi l-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar l-għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu, dan huwa Alla tagħna, feħed tamajna li salvana. Dan hu l-mulej li feħed tamajna, nifirħu nitennew bis-salvazzjoni tiegħu għax il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'marat kollha ħdura jqedni, ħdej l-ilma fejn nistreħ joħodni, hemmu irejjaqni. Immexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqarjek nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi, il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni.
int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena, il-jiem kollha ta' ħajti, u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Nitlobkom tqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Ara, il-mulej ġej biex jisalva lil poplu, ħenjin dawk li huma lesti biex jilqgħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu mar ħdejn il-baħar tal-Galilija, tala fuq l-olja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqin lejh ġemat kbar ta' nies li kellhom magħhom tzopop, omja, persuni b'diżabilità, imbikmin u ħafna oħrajn. Għeduhom f'riġlejh u fejjaqhom. Hekk li n-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu. Il-persuni b'diżabilità qawwijin u sħaħ. It-tzopop jimxu u l-omja jaraw u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: nitħassarhom il dawn in-nies għax ġaqilhom 3 ijiem miegħi u ma għandhom xejn x'jieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmux iħosshom ħażin fit-triq. Qalulu d-dixxipli: ma f'deżert bħal dan minn fejn se nġibu ħobż biżżejjed biex inxebbew kotra hekk kbira. Ġesu staqsihom: xi kemm għandkom ħobż? Qalulu 7 u ftit ħutiet. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art, ħares 7 ħobżiet u l-ħut, raddi l-ħajr, qasamhom, tawhom lid-dixxipli u d-dixxipli newluhom lin-nies u kulħadd kiel u xaba u ġabru il-bċejjeċ li fadal 7 tiqfief mimlijin. Il-kelma tal-mulej. Mena kif tafu bdejna jew aħjar il-Knisja bdiet żmien partikolari, iż-żmien tal-Avvent. Hemm diversi sinjali minn barra li jgħinuna u ifakruna f'dan iż-żmien partikolari. Ħafna, pereżempju dik is-siġra hemmhekk ara, forma ta' zokk, dak li jgħid il-profeta Eżija, għad toħroġ fera mit-zokk ta' Ġesse. Ġesse kemm isser David. Il-kulur sinjal ieħor. Il-glorja nhar ta' ħadd ma tingħatx, sinjal ieħor. Imma forsi l-aktar sinjal qawwi huwa l-qari, il-Bibja, il-kelma tal-Alla. Hemm kollox il-qari. Matul iż-żmien tal-Avvent ma naqrawx minn ktieb wieħed bħalma s-soltu nagħmlu. Pereżempju, qabel ma daħal l-Avvent konna qegħdin naqraw siltiet mill-ktieb l-aħħar
ġimħa ngħidilkom l-aħħar 15 tal-profeta Daniel dejjem silta qablu rajna silta twal mill-Littra ta' San Pawlu r-Rumani. Issa fi żmien l-Avvent, le mhux hekk timxi issa, tażel siltiet minn diversi kotba tal-Iskrittura biex dejjem tmexxina, tfakkarna u tqarribna lejn iċ-ċentru, lejn il-mument li qegħdin nitħejjew għalih il-miliet. U allura jkun qari li jaqbel, ara l-qari tal-lum. L-ewwel lezzjoni. Is-Salm u l-Vanġelu hemm xi ħaġa komuni taqbel bejniethom, għandna l-ikel, hemm semmi l-ikel. Dik mhux kombinazzjoni, da apposta. L-ewwel lezzjoni, Iżajja. Il-poplu jgħidlu il-mulej lill-poplu tiegħu, jiġifieri lilkom għax intom il-poplu magħżew. Għad jilqakom u biex ikellmu bi kliem figurattiv u jippreparalkom ikla, mejda, bl-ikel. U ma l-ikel li tkun hemm l-imbejt, mhux hekk ma ngħadaq xejn imbejt, ma għandekx ikel tajjeb, sewwa, u imbejjed ħelwa tajbejn. 2, 3, laħam imsemmen u jerġa' jirrepetija u imbejjed fini. Mela Eżajja qed jgħid il-poplu il-mulej qed jistennikom fuq il-muntanja tiegħu biex jilqakom miegħu u jilqakom b'mod ta' ferħ. Allura kif se jgħidlu b'mod ta' ferħ? Billi jfakru f'ikla. L-ikla ħut il-eżis il-mejda hija post għaddejs. F'kull komunità, min jaf kemm hawn komunijiet ta' patrijiet u sorijiet fid-dinja mwafqin, ġifieri gruppi differenti. Imma fir-regolamenti tagħhom kollha jagħtu importanza l-ikla ta' nofsinhar jew tas-sija u l-ikla ta' filgħaxija. Għax dik il-ħin il-komunità, il-patrijiet u s-sorijiet jiltaqgħu flimkien biex jgħidu kelma flimkien. L-ikla, il-mument tal-ikla. Ġesu l-Ewkaristija waqqafa waqt ikla. B'hawnhekk għandna ħafna x'nitalmu. Fil-familji tagħna. Il-mument ta' familja li tinġabar madwar mejda, missier u t-tfal. Dan għadu jsejr, dak mument għaddej stafawx. U għed fil-mobile, kisru, wara il-television, it-fieħ, dak u neħħi l-gazzetta. Waqt li qiegħed tiekol mal-mara tiegħek u mat-tfal, dak huwa mument għaddejs. Ikla. Inkomplu. Is-Salm hemm insemmi l-ikel ukoll. Ara x'qal il-mulej u r-rajti, imma x'qal? Int tħejji mejda għalija, int tħejji ikla għalija. U din l-ikla, interessanti dan is-Salm issa aktar jidħol fid-dettall, ejja għalija sabiħ, liebes sabiħ, nadejf, biż-żejt. Idlikni għax l-ikla hija ikla qaddisa. U hija ikla abbundanti għaliex għax il-kalċi tal-imbejt infawwar. Ferħ, ikla sabiħa. Imbagħad l-ikla isaħħaħa Ġesu meta jagħmel il-miraklu ta' tkattir tal-ħobż. U jgħid dik l-espressjoni nitħassaru il-dawn in-nies.
Sa dik il-kelma nitħassarhom bil-Grek, kelma tqila ħafna to, esplagchniste, qiegħed jitħassar. Intom l-ommijiet iktar tifhmuni mill-irġiel, mill-ġewf, mill-ġewwini tiegħu hawnhekk Ġesu qiegħed juri li huwa li huwa mara, mhux raġel, nitħassarhom, qed nibkihom, qed ngħadirhom. Għax ilhom 3 ijiem jiġru warajja u m'għandhomx jieklu. Mela nipprovdulhom mejda, nitemgħuhom, esplagchniste, nitħassarhom. Għax meta inti qiegħed madwar il-mejda, meta inti qiegħed kuntent, meta inti għandek x'tiekol, irringrazzja lil mulej li provdilek, u huwa oss li dak huwa mument. Imbagħad Ġesu l-aqwa ikla hija l-Ewkaristija. Hawnhekk qiegħda differenza ta' ħafna skużi ta' nies. Sewwa nisma' l-qudi semmi fuq it-television nhar ta' ħadd imma le. Jekk għandek raġuni, jekk għandek l-età, dak diskors ieħor. Ma jekk tiswa, jekk tista', jekk għadek f'saħħtek, ejja man-nies u għandek l-ikla, għandek it-qarbi. Għandek it-qarbi. Tirċievi l-Ġesu fis-sider tiegħek. Ejjew għalhekk fuq dan l-eżempju ta' Ġesu nivvalorizzaw familji. Ifhmuni sewwa, nivvalorizzaw il-ħin ta' ikla bħala familja, flimkien, mument għaddejs, ħalli l-familja tkun iktar magħquda. Inqumu bil-wieqfa. Il-mulej ġietu ħnina mill-folla bil-ġuħ għal kelma tiegħu. In-nesqu talbu ngħidulu uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Għar-rajja tal-Knisja biex jaqdu bil-ferħ il-missjoni tal-Vanġelu nitolbu. Għal ħutna li għandhom xi diżabilità u għal dawk li jiddedikaw ħajjithom għat-tagħlim tal-Vanġelu nitolbu. Għat il-mistrieħ li dejjem il-qaddejja tiegħek il-benefatturi u dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju nitolbu. Nagħlqu dan it-talb tagħna bit-talba ta' Marija, Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju kif hu mar fartijiet il-bogħod
imqanqal mix-xewqa li jsalva il-bnedmin, hekk ukoll għamel li aħna nagħtu lil ħutna xhieda tal-Vanġelu bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq, niġġu ħajju l-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġil tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem kemm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel fetħilna t-triq tas-salvazzjoni biex meta jiġi darb'oħra fil-glorja tiegħu isibna niksbu id-dijer il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna għalhekk mal-anġeli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn tal-Qudusija, Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs raddi l-ħaj qasam tal-dixxipli u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħħa l-kalċi, reġa' radd il-ħaj tal-dixxipli u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santi jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna min jaħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien Charles u Karl Pace, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli San Franġisk Saverju u l-Qaddisin kollha li jgħixu bil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull beni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex niksbu riħa dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tijek la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija sliem u laqda li jintlit fija, intlitejx u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi ma'kom. Ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi dnub tad-dinja ħin aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Iżda jgħid kelma. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu il-misteri tijek u Alla ikebsu fina dak in-nar ta' mħabba li bieħ tħeġġeġ San Franġisk Saverju għas-salvazzjoni tal-irwieħ ħalli ngħix dejjem aħjar skont is-sejħa tagħna u bħalu niksbu l-premju bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom
Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Madonna Rapini, Sultana tal-Familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba.